ضيفنا دولتيك بالفرج طالقلوب هنا لينا وفيز مكهنسنا ميل صارت لي جربنا في دنوب خلصني شمولي فوق لي موتي إن صالحتي هتوليدك ضايفين ونضفنا مدبايا تارونا صابيش نيشو على ديم صافي. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Niġbana hawnhekk dal-għodu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa f'dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu. Illum hija ġurnata ferjali qegħdin fi żmien sabiħ ta' Randan. Illum ukoll hija t-tielet jum tan-novena bi preparazzjoni għall-festa ta' San Ġusepp. Ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra lil Alla ta' ħtijietna. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Giuseppe Caruana. Inti tiftaħ dirajk lill-medinbin u taħfrilhom mulej ħniena. Inti raj it-tajjeb li tara fin-naġġ tiegħek Kristu ħniena. Inti li tmut tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. It-taħriġ qaddis ta' Randan mulej iħejji sewwa l-qlub tal-fedili tiegħek biex jilqgħu kif jixtaq il-misterji tal-għid u jxandru b'tifħir is-salvazzjoni tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bib tas-santwarju tal-mulej u wara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt l-adba tas-santwarju lejn il-lvant għax is-santwarju kien ħares lejn il-lvant u l-ilma kien ħireġ minn naħa tal-lemin tal-adba, in-naħa ta' nofsinhar tal-artan. Imbagħad ħareġni mill-bib tat tramuntana u mexxieni madwar minn barra sal-bib ta' barra li ħares lejn il-lvant u l-ilma kien inixxi minn naħa tal-lemin tal-adba. X'inħareġ dan ir-raġel għan-naħa tal-lvant kellu f'idu il-ħaj tal-kies. Imbagħad qis 1000 drieħ u għaddini mill-ilma li kien ilaħħaq sal-kiesi. Reġa' qis 1000 oħra u għaddini mill-ilma ilaħħaq sal-kubtejja. Qis 1000 oħra u għaddini mill-ilma ilaħħaq sa ġenbejja. Imbagħad qis 1000 oħra u ma stajtx naqsam għax l-ilma tant ola li ma kontx tista' taqsam iżda tista' ton fih xmara li ma tistax taqsamha. Imbagħad qalli, rajtu dan u bniedem u ħadni fuq ix-xatti xmara berġajna lura. Wara kif konna riġa lura rajt ħafna siġar ma' xatti xmara fuq in-naħa u fuq oħra u qalli, dan l-ilma ħireġ minn naħa tal-lvant u nieżel lejn Araba. Meta jasal fil-baħar il-mejjed dak l-ilma mielaħ, l-ilma isir ilma ħelu. U jiġri li kull fejn tgħaddi dik ix-xmara, kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix, bikun hemm kotra kbira ta' ħud, għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma jitjieb, bikun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi ix-xmara. Fuq iż-żewġ ixtut ta' xmara jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jitbilx, il-frott tagħhom ma jonqos. Kull xahar jagħmlu frott ġdid
għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u bil-frott tagħhom ukun ikel u weraq id-duwa. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Kien u qawwa u għallalina, għajnuna kbira sibna fid-dwejja, għalhekk ma nibżgħux jekk l-art titrijiet jew jiġġarfu il-muntanji f'nofs ta' baħar flimkien. Hemm xmara li swieqi tagħha jferħu l-belt Alla, l-amara qaddisa tal-oli. Hemm Alla f'nofsa, ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbeġbix tas-sebħ flimkien. Il-mulej tal-eżerċiti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakob. Ejjew, araw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art flimkien. Il-mulej tal-eżerċiti magħna. Inqumu bil-wifqa. Gloria tifjer lilek Kristu. Gloria tifjer lilek Kristu. Oħloq fija qalb safja u Alla, rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek. Gloria tifjer lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wasal jum ta' festa għall-Lut u Ġesu tala Ġerusalemm. F'Ġerusalemm ma' ġenb il-menqa tal-bib tan-naġ hemm bini b'5 loġoġ li bil-ludi jgħidulu Betzata. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, sopob u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marit. Ġesu rah qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marit dak iż-żmien kollu qallu: trid tfieq? Wieġbu l-marit: Sinjur, m'għandix min jitfani fil-menqa x'in jitqanqal l-ilma, għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu: qum, aqbad friexek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad friexu u beda miexi. Għalhekk il-Lut qalu lil dak li kien fieq: Issibt illum u ma jiswix il-ġor friexek. Iżda hu weġibhom: dak li fejjaqni qalli, aqbad friexek u imxi. Huma staqsewh: minnu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi? Iżda l-infejjaq ma kienx jaf min kien għax Ġesu laħaq warrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju u qallu: ara issa fiqt. Qislu ma tidnibx iżjed biex ma tiġrilek xi ħaġa għar. Ir-raġel tela u mara ant il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħraxu għal Ġesu għax f'jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kemm sabiħa l-kelma tal-Alla, speċjalment f'dan iż-żmien ta' rebbija, iż-żmien ta' Randan, iż-żmien ta' tiġdid, iż-żmien ta' ħajja ġdida. Ħanejt kelma fuq il-qari tal-lum għaliex bħal dejjem il-kelma tal-li dejjem sabiħa. Il-silta li għandna tal-lum il-ktieb tal-profeta Eżekjel u qed jagħtina din ix-xena sabiħa. L-ilma ħireġ mis-santwarju abbundanti. Ħanejt kelma fuq din. Il-profeta Eżekjel għandu f'moħħu il-poplu miexi fid-deżert. Tafu intom f'episodju minnhom, il-poplu kien esperiment tal-għaġġ u Mosè f'nofs id-deżert għal kmand ta' Alla jħabbat fuq il-blata u joħroġ l-ilma.
Dak l-ilma kien is-salvazzjoni għal dak il-poplu. Kien qed imut bil-arġ. Eżekiel għandu f'moħħu dan l-ilma ħireġ fid-deżert. Issa m'għadux fid-deżert imma fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Kemm sabiħa din. L-ilma ħireġ abbundanti minn kull naħa tat-Tempju. Mhux daqshekk biss, imma dan l-ilma minn kull fejn jgħaddi jagħti l-ħajja. Il-profeta Eżekiel għandu f'moħħu ir-ritorn lejn il-ġenna. Ara. U jiġri dan l-ilma ħireġ lejn in-naħa tal-Vant u nieżel lejn l-Araba. U meta jasal fil-Baħar il-Mejjed, b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma jsejr ilma ħelu. Dan l-ilma jagħti saħansitra il-qawmien fejn hemm il-mewt. Mhux daqshekk biss, imma huwa wkoll fejqan, dan l-ilma jwassal il-fejqan. U jiġri li kull fejn tgħaddi dik ix-xmara, kull ħaġa ħajja li tiċċaqlaq tgħix. U jkun hemm kotra kbira ta' ħut. Għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma jitjieb u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. U jispjega għara ftit, xena tal-ġenna. Fuq iż-żewġ tixtut ta' xmara jikbru siġa ta' kull ġens ta' frott. Il-wela tagħhom ma jitbierx, il-frott tagħhom ma jonqox. Kull xahar jagħmlu frott ġdejd għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju. U l-frott tagħhom ikun ikel u l-wera duwa. Kemm sabiħa din. Forsi ftit jgħaddilna minn moħħna li din il-kelma tal-Alla hija attwali għallum. Fejn hu dan l-ilma ħireġ mit-tempju? Fejn hu dan il-fejqan? Fejn hu dan il-qawmien? Il-tempju huwa hawnhekk, il-Knisja. Dak l-ilma huma il-barkiet li joħorġu mill-Knisja, speċjalment f'dan iż-żmien. Bis-smigħ tal-kelma tal-Alla, bis-sagramenti. Dan li qed jgħid il-profeta Eżekiel. Il-kelma qed isseħħ illum. Il-barkiet li joħorġu bħalissa qed isiru l-eżerċizzi f'ħafna parroċċi. Huma barka tal-Alla. Huma xmajjar ta' barka. Huma ritorn lejn il-ħajja tal-ġenna. Huma fejqan, ftit jgħaddina minn moħħna. Il-kelma tal-Alla hija fejqan. Mhix ċajta. Tmur għall-eżerċizzi, tisma' l-kelma tal-Alla u ma tisma'hiex, mhuwiex l-istess ħaġa. Tmur il-Knisja u ma tmurx il-Knisja, mhuwiex l-istess ħaġa. Tirċievi l-Ewkaristija u ma tirċevix l-Ewkaristija, mhuwiex l-istess ħaġa. Hawn hija l-barka tal-Alla. Hawn huwa l-fejqan, hawn huwa l-qawmien. Ħana l-Vanġelu tal-lum. San Ġwan qed jagħtina dan il-fejqan ta' dan ir-raġel li kien ilu jgħidilna 38 sena. Dan x'għalfejn joqgħod jgħidilna kemm kien ilu marid. San Ġwan qed jgħidilna isma' Ġesu qed iġġib ħajja ġdida f'dawk li kienu umanament impossibbli. Semmina diversi eżempji ta' dan it-tejp, dan ir-raġel 38 sena marid, x'tistenna? Lazzru kien ilu 104 ijiem, m'hemmx tagħmel. Dak l-ama minn twelidu fil-kapitlu 9 ta' San Ġwan. Minn twelidu dan x'tistenna? Imma Ġesu anke dawk il-każijiet li huma umanament impossibbli iwassal ħajja ġdida.
Kemmu sabiħ il-Vanġelu. Ġesu jagħti l-ħajja. Ġesu permezz ta' dak il-miraklu jrid jurihom isma' jiena li ben Alla qed jagħmel magħkom eġubijiet kbar. U l-bniedem għax hemm ħassar jara kif jagħmel biex joqtol lil Ġesu. Għalhekk il-Lut ħraxu għal Ġesu għax jum is-Sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Ara l-bniedem kemm ma jafx xaqra. Ma jafx xaqra. Ma qalx ara dan Ġesu x'inhu jagħmel. Ara s-seta għandu. Ara Alla kif qed ikellimna permezz tiegħu. Għamlu lilhom infushom sidien anke tal-ħwejjeġ ta' Alla. Alla li jagħmel is-Sibt, il-bniedem qed jagħmel lilu nnifsu sit is-Sibt. Ma jagħtix permess lil Alla jagħmel li jrid. Ara l-bniedem kemm jaf jingħala, kemm jaf ikun magħluq. Yani l-istess qed tiġri llum. Qed tiġri llum. Min m'għandux ħin għall-Knisja, min m'għandux ħin għall-kelma ta' Alla, jgħidu dak għax m'għandhomx x'jagħmlu, għax intom m'għandkomx tagħmlu. Għax inti sirt qaddis. Il-kelma ta' Alla minn ma jilqaħħiex isir aggressiv, isir violenti. Ħaġa tal-ħaġa din ma nafx tispjega. Jitolbu l-mulej biex jagħtina d-dawl ħalli niftħu qalbna l-kelma tiegħu. Kelma li ġibilna ħajja ġdida, kelma li ġib il-fejqan. Illum qegħdin fit-tielet jum tan-novena bi preparazzjoni għall-festa ta' San Ġusepp. Nitolbu lil dan il-bniedem magħżul minn Alla biex jieħu ħsieb ta' Marija u ta' Ġuseppi biex jipprovdilhom l-ikel ta' kuljum. Biex iħenna għalina l-koll, biex iħares il-familji tagħna. Biex fil-familji tagħna wkoll ikun hemm l-Ispiritu Nisrani, ikun hemm il-preżenza ta' Ġesu. Nitolbu għalina l-koll biex ikollna l-virtujiet ta' dan San Ġusepp, dan ir-raġel kbir, li Alla fdalu missjoni tan kbira. Biex jenna narfu aħna wkoll il-missjoni li Alla qiegħed jafdalna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U tieżis il-kelma tal-Allum tistedinna biex nerġgħu ngħixu fi spiritu ġdid, il-grazzja li rċevejna fl-ilmijiet tal-Magħmudija. Nitolbu biex napprezzaw id-dinjità ta' twelid ġdid li ħadna mill-ilma u l-Ispiritu Santu u ngħidu flimkien ftakar fina Mulej għaliex aħna wliedek. Ftakar fina Mulej għaliex aħna wliedek. Biex l-insara jgħixu dan iż-żmien tar-Randan fi spiritu ta' tħejjija għat-tiġdid tal-bediet tal-Magħmudija fil-lejl qaddis tal-Għid nitolbu. Ftakar fina Mulej għaliex aħna wliedek. Biex il-ġnus li huma ekonomikament żviluppati ikomplu jgħinu mingħajr interessi lil dawk il-pajjiżi maħkuma mill-ġuħ u mill-mart nitolbu. Biex l-anzjani li huma weħidhom fil-komunità tagħna isibu fina il-faraġ u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Biex aħna nindafu mid-dnubiet tagħna billi nħejju ruħna bl-għajnuna tal-kelma tiegħek ħalli nirċievu s-sagrament tal-maħfra bil-fidi qabel niċċelebraw il-misteru tal-fidwa nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li niskopru dejjem aktar il-fejqan li niksbu mill-kelma tiegħek u mis-sagramenti nitolbu. Ismana, nitolbuk għal
Giuseppe Kalwana biex tinsaħ tijietu kollha u twaslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Għatihom il-grazzi li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, nitolbu għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fik nitolbu. Nitolbuk għas-saċerdoti li f'dawn il-ġranet qegħdin jippritkaw l-eżerċizzi u nitolbuk għall-insara tagħna biex jiftħu qalbhom għal din il-grazza li qed nagħtalhom nitolbu. U Alla missier Sidna Ġesu Kristu ir-Raj tagħna mexxina f'merat kollhom ħajja u għenna niġġeddu bil-fidi li rċevejna fil-mamudija tagħna bi Kristu Siedna. xejn mulħej għax mitrab jint nisfilet imma inti tħobni u għalija jint mit tati salib nistabis jien nistħad tiegħek jien kolbi kemm Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien kolni kemm jien Metar koptejja nħares lejk o Ġesu Nilma kem jien ċkejken mingħajr saħħa xejn. X'nista' nofrilek u din ħajti mulħej tiegħek jien ħolni kemm jien. Ħudni bidejja nitħolbok misli din qalbi inħobbok imla din ħajti mulħejja tiegħek jien ħolni kemm jien. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Mill-ġid li inti nnifsek tajtna mulej, nresqu quddiemek dawn l-offerti bħala xhieda tal-għajnuna li tagħtina permezz tal-ħlejjaq tiegħek f'din il-ħajja li tgħaddi u biex bihom ikollna l-fejqan għall-ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Inta s-saħħa ta' wliedek waqt il-ġdid bis-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddej hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal
ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħajr il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jien u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Giuseppe Caruana li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif hu bil-magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfirna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifret minnek il-Missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu qed ħejjel id-dinja dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidel lejn il-kmandament
tiegħek tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jaħles. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma talbi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi minikitha għal dnubieti wiskefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba, baħar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar fist pal-kiku ma konċ tiegħi tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Lilek għajn talena kollha, sita kollox jinwarrab. Biex jaħasra jissil fruħa, flok tjubietek jinġarrab. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Alla tiegħi jien sammartek, qalb wiskif rama salib. Waqt li jinti ħajti sommi, f'qalbek bozza ta' ħabib. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur qatt ma nżid, iżda nħobbok qalbi kollha, ħajti kollha jiena rrid. Bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien nadorawk o Ġesu imberkuk. Nadorawk o Ġesu imberkuk. Nadorawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulejna dda fir-ruħ tagħna u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex hekk ikollna l-għajnuna tiegħek fil-bżonnijiet tagħna tar-ruħ u tal-ġisem issa u għall-li ġej. Bi Kristu siedna.
ħanejdu t-tlieta Avamarijiet il-Madonna li talbitna hija stess minn dan is-santwarju. Nofruhom għal dawk il-persuni li nixtiequ, dak li għandna intenzjoni tagħhom, għal dawk li huma fil-bżonn, għal morda speċjalment. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-murej miegħek, imbierk fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-murej miegħek, imbierk fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-murej miegħek, imbierk fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. O Madonna ta' ħadbu qalb ħelwa ta' Marija jitlob lil Ġesu għalina nitolbu kolna mikkija.